L-istorja ta' Zejtun minn qed jismaħħa jekk skużani ma. Ulla l-xedwejja. Jiena jidri bniedem temmen fid-demokrazija. Se ngħidha u marti weġġa' lil ħadd għaddiet dika. Sewwa. Dak iż-żmien wara kemm għadda żmien, kemm saru affarijiet oħra, kemm ħbieb, anke l-istess nies li sparaw fuqna sitt ħabib tagħhom u sitt tabib tagħhom biex tkun taf. Nista'. Ġifieri m'għandi l-ebda hard feelings xejn, hekk tkun taf l-istorja ngħidilek u daqshekk. Meta tasal elezzjoni, Malta maqsuma f'distretti. U għandek l-ewwel distrett sa 13 distrett. U kull distrett jeleġġi 5 min nies. Tajjeb, issa meta inti 5 min nies u itellawhom il-poplu. Issa. Meta waslet l-elezzjoni tas-71, dik kienet, inbidlu d-distretti. Ġifieri d-distrett l-ewwel wieħed fejn kont lajt l-ewwel darba jiena li kienu Bormla, Birgulis, La Karkara u Ħażabbar, dak inbidel. U Ħażabbar ġi maż-Żejtun u ma' Marsaxlok. Kien Żabbar, Żejtun, Marsaxlok u Witilajn. Ġifieri inbidel kważi totalment. Birgulis, La Karkara dak kien għalih. Ovvjament jiena kont noħroġ fiż-żewġ distretti, ma meta nbidlu meta qasmu d-distretti, tajjeb, ovvjament jiena kont bdejt immur f'daw id-distretti ġodda, fil-villaġġi ġodda Marsaxlok, Żejtun da kollu biex nagħmel nġib il-voti. U malli nbidlu d-distrettu mort l-ewwel darba Marsaxlok, hemmhekk l-ewwel xeba leqlajna, bum, mill-ewwel. Konna ġo ħanut, daħal xi wieħed mhux se nsemmi smit, ovvjament Bar, ġifieri Serna ħbieb da kollu, u kellu banketti daw bida jgarhom, jkissellem da kollu. Aħna bat meta morna lura li id-dar konna d-dejna minn. Ikisserlem u kisserlem. Il-ħanut. Qed ikisser il-ħanut jew tisawwatilkom? Il-ħanut, it-tnej, il-ħanut. U jgara u jam, anyway. Umbat konna ħrabna b'xi mod u konna morna ħażaba lura mhux mit-triq prinċipali imma minn San Giuseppe ngħidu ġifieri side road. U hemmhekk b'xi mod sibnihom hemm ukoll daw jistennuna u l-istess xemm oħra hemmhekk. U sa ma għaddiet. Kemm kontu nies intom? Konna żewġ karozzi forsi konna 4-5. U għaddiet. U niftakar kienet iż-żmien tal-Immakolata Diċembru xaġe. U billej konna riqet dak iż-żmien kienu joħorġuna ħafna billej mhux bħallum, meta konna tobba. Ħabbat il-bib, jiena qomt, ħareġ mill-gallerija u kien hemm wieħed ma' mara u għalli għandi l-mara għalli ma tiflax, għalli importat inżel tara, mela le, nbist dressing gown, inżel tisfel, u kif taħt il-bib da poġġa żewġ revolvers ma' sidri, tefan il-ġewwa, għala il-bib li laħalli għal-barra u li firmani b'żewġ revolvers. U beda jeddidni jekk toħroġ u da kollu, anyway. Il-mara indunat li kien hemm xi ħaġa x'inda dak il-ħin l-arja kollha li kelli b'żewġ revolvers ma' sidri għaskari vuċi x'ngħid. U niznet biex tara xin jiġri kett fit-taraċ u da għalla ċempel il-pulizija għalla nisparalu, xaġa kienem. Diċota ċemplet il-pulizija, ġew il-pulizija, dak iż-żmien kien il-lejba fil-gvern. Dak sadattant kisrinna l-antiporta u kisser xaġa mill-uffiċċju tiegħi, u sa kien ġew il-pulizija, mbagħad meta ġew il-pulizija lilu kalmawh, għalulu biex jitlaq lej id-dar u ma għamlulu xejn da sekk, għax kien iż-żmien tal-lejber. U għana bqajna li kena, ġveri da. U niftakar mbagħad Dominku Mintoff kien għal li naħfiritlu, ma kien veru xejn dak iż-żmien. Ma insomma, u għaddit. Ma biżmien ħfirtlu. Tek, sin naħbib. Għetnejlek jien m'għandi xejn kontra ħadd, mhux xodda iż-żmien konna nawr mbagħad jgħaddi koll. Anyway. U di taż-Żejtun kienet li dik l-istess elezzjoni taf kien hemm il-mass meetings. Jiena ma kontx mort il-mass meeting tan-nazzjonalisti, kien hemm mass meeting tal-Labor u mass meeting tal-Nazzjonalisti, ma kontx mort il-mass meeting tal-Nazzjonalisti u kien hemm xi nies iż-Żejtun, tajjeb li dak iż-żmien konna tant ħoroġ l-aħħar stess għal iż-Żejtun li kien hemm xi nies jridu jkellmuni. U peress li kienet kwiet u kulħadd telaq lej il-meetings u ta' kollu dak iż-żmien mhux tal-lum ta' kienu kemm xi 20 private kulħadd raħad jiżwojta fit. U Emma kien hemm xi ftit nies fid-djar jridu jintaqgħu miegħi bħala kandidat, u morna nkellmuhom. U dawna kif spiċċa l-meeting tal-Labor, sawru jafu li aħna din iż-Żejtun. U kif konna ġod id-dar ġo Żejtun, taf kif huma qabel kollok il-Persjana
U fil-persona jkollok il-kamra tas-sodda. Daf daqqa waħda, machine gun, u l-balla l-deħlin ġod il-kamra. U aħna għamilna bħal tal-gwerra, kuħat jgħat mal-art, u nistaka fit-tarf tal-isqa kien hemm grada u li ħarbuni minn din il-grada, tafawni, għallu li għaddi minnaw u konti għadġol li. U jina meġi u l-klip jiġru għarajja. U jina bil-pepini isla masaqja, sakemm bat wasat ħazzabba asnaf kif. Wasat ħassajja. In the meantime, fil-frattemp kien hemm żewġ karozzi li kienu bis-supporters tiegħi, bin-nies tiegħi, u daw ġew biex jaraw x'inhu jiġri li ġo żejtun. Daw inqabdu fil-mobba nies laburisti u dawna ħarqulhom il-karozzi, it-tnej, ħarquhom. Taqniti kont għaddejjina minn ġort l-liqi u tara ħuġġiġa kbira tiela. Sadattant kien hemm karozzi oħra fej dow jiġru wara u jisparawlhom minn wara u qed laqtuh ġorasu, balla ġorasu, għada sallum ġorasu dil-balla u ieħor ħaduh f'idejh u ħaduh żbrix ġorasu u l-oħor ġojdeħ u kulħadd sejjer id-dar tagħna fejn kien hemm il-mara tagħmilhom il-ħobż biż-żejt u t-tadam ta' kien ta' kollu tilqaħħom u kulħadd deħel ferut. Ovvjament di ma kienx taf fejjien għax waħdi kont niġri waħdi. Issa kemm wasalt id-dar, ovvjament min jaf di xinkwit kella sakemm u meta dħalt hemmhekk nara rebus id-dar minn bid-demla u minn bid-demlem noħdu għoman tal-X-rays biex naraw fejn għandhom il-balla u fejn miex il-balla u da kollu. Mbagħad kellna wieħed minnhom li kien il-balla ġorasu li ovvjament spiċċa l-isptar St. Luke's. Dan mbagħad kont ġbart il-flus għalih u one fine night konna morna ġol l-isptar, ħrabnieh minn hemm, sraqnieh minn ġol l-isptar minn ġol sodda, konna biddinilu wiċċu u sifrinieħ. Kif għadda mill-airport dak ma nafx, għax ma kienx intaraf, għax konna dejjem nibżgħu li da se jiġru warajna u jaqbduna. Għala konna ħarabniħ u ħadtu jina ħadtu St. Thomas l-isptar. X'kienet il-biża li jerġgħu jiġu jispiċċaw? Jaqbduna, li jiġu warajna u jżommuna. Għala mbagħad konna morna ħadtu St. Thomas l-isptar ta' Londra u kienu operaw biex inaħulu dil-balla. U ma rnexxilhomx. U dil-balla baqgħet fuq u sallu. Għadu ħaj u minnu u għadu bil-balla ġo fih. Wow. Ġifiri, ma sa dik insija, ġifiri, attakadda, għalmenu ħanamluha pozittiva. Sawa. L-iskop li ġilidna liħ. Irbaħniħ. Illum, jina u għet nitkelmu frili għawnek, oħrajn tismawna, minn forsi qabel miħaj, minn ma jaqbilx maħna. Għalmenu għanna libertà tal-kelma li qabel ma kenniex. Mela, tlaqna?